Il-proġett ta' Pjazza San Pietru mhux ir-Rumani biss imma l-umanità kollha tirringrazzja lih lil żewġ personalitajiet. Il-Papa Alessandru VII, Fabio Chigi, li f'Malta serva anke bħala inkwiżitur, u lill-arkitett ċelebri Gian Lorenzo Bernini. Sijat wara li kien elett Papa Fabio Chigi, jew aħjar il-Papa Alessandru VII, bat għall-inġinier u arkitett ġenju Gian Lorenzo Bernini. Miegħu xtaq jiddiskuti għatta proġetti li kellu f'moħħu sabiex iwettaqhom fil-bidu tal-papat tiegħu. Fosthom Pjazza San Pietru. Ejja naraw pass pass x'seħħ sewwa sewtu lil proċess tal-kostruzzjoni ta' din il-pjazza popolari fost l-isbaħ fid-dinja. Ma' Bernini, il-Papa Chigi kellu bosta esperti oħra fil-proġett, fosthom Don Flavio Chigi, Monsignor Luca Holstenio u anke Patri Virgilio Spada. Gian Lorenzo Bernini kien bniedem fortunat ukoll. Kellu xorti tajba ma' dawk li kienu jordnaw ix-xogħol minn għandu, ma' l-istudenti tiegħu, man-nisa li kien jaf, u saħansitra kien imur tajjeb mal-kritiċi tiegħu li dejjem ammirawh. Warajja tistgħu taraw stemma tal-Papa Fabio Chigi, Alessandru VII, li kien il-237 Papa tal-Knisja Kattolika. Iben il-Konti Flavio Chigi Ardengesca u ommu Laura Marsili. Is-seba' iben minn familja ta' 11. Chigi għamel ħbiberiji ma' nies influenti, fosthom ma' Celso Cittadini kif ukoll ma' Giovanni Battista Borghese. Fil-waqt li Celso Cittadini kien grammatiku u anke filologu, Giovanni Battista Borghese kien nobel Italjan, prinċep ta' Sulmona. Pjazza San Pietru hija l-ewwel post li jaraw il-viżitaturi fi triqithom lejn il-Bażilika ta' San Pietru. Il-pjazza, mibnija minn Gian Lorenzo Bernini sal-1668, hija kapolavur arkitettoniku u waħda mill-akbar xenografiji tal-Barokk Ruman. Il-kostruzzjoni tal-Bażilika l-ġdida ta' San Pietru bdiet fl-1506 u ġiet inawgurata fil-bidu ta' 17 seklu. Ġojjel li sewa lil minħadem fiha il fuq minn 100 sena ta' tbatija li ma bħala. Il-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan bdiet tinbena fl-1506, eżattament 24 sena qabel il-wasla tal-Kavallieri ta' San Ġwan f'Malta. Tul il-120 sena li damet tinbena, kella 14 il-perit enġinier responsabbli minn dan il-proġett kbir, fosthom iċ-ċelebri ta' Urbino, Donato Bramante, kella l-Fra Giacondo, il-Raffaele Sanzio, iż-żewġ periti San Gallo, il-Giacomo Dalla Porta, kella wkoll lil-Fjorentin Michelangelo Bonaroti, kif ukoll il-Domenico Fontana u l-aħħar wieħed il-Carlo Maderno. Fl-1655 wara l-mewt tal-Papa Innoċenzu X, f'konklavi li dam 80 jum, il-Kardinal Fabio Chigi kien elett Papa. Fuq il-kandidat li der li seta' jkun elett b'ċerta faċilità, il-Kardinal Giulio Cesare Sacchetti. Fl-ewwel jiem tal-konklavi, il-Kardinal Sacchetti kien rebaħ nofs il-voti tas-66 kardinal preżenti fil-konklavi.
Il-Kardinal Fabio Chigi kien elett Papa wara li il-Kardinal Sacchetti u l-Franċis Mazarin qablu li jikkonverġu l-voti fuqu wara 80 jum ta' votazzjoni. Skultur, perit, pittur, xenografu, in-Naplitan Gian Lorenzo Bernini kien wieħed mill-protagonisti kbar tas-seklu 17 Ewropew u l-artist li miegħu l-iskultura barokka laħqet l-ogħla quċċata tagħha. Interpretu kbir tal-kultura figurattiva ta' żmienu u li anke ġibet l-attenzjoni u l-pożizzjonijiet mhux biss tal-papiet li ħadem għalihom u tal-familji l-kbar Rumani bħal Borghese, Barberini, Pamfilji u Aldo Brandini, iżda wkoll ta' diversi rejiet Ewropej b'mod kontinwat jitolbuh ipittirhom. Għalhekk kien artist ta' suċċess kbir. Wara t-tlestija tal-Bażilika, il-problema ta' żona quddiem il-Bażilika ġiet solvuta. Kif? Fl-1655, Fabio Chigi kien elett Papa bl-isem ta' Alessandru Seba'. Kien kollettur tal-arti u dilettant tal-arkitettura. Dakinhar stess tal-elezzjoni bagħat għal Gian Lorenzo Bernini biex jiddiskuti minnu fih miegħu diversi proġetti. Fi 12 sena, Bernini lesta lil Papa il-binja tal-kolonnat ta' San Pietru flimkien ma' diversi proġetti inkredibbli oħra. Qabel inbniet Pjazza San Pietru quddiem il-Bażilika kien hemm ħaxix, praterija bit-Taljan, u għalhekk id-distrett tal-Vatikan baqa' msemmi bħala l-Kwartiere Prati. Quddiem il-Bażilika ta' San Pietru kien hemm vojt kbir li kien jibqa' sejjer sa Borgo Pio u xmara Tevere. Fl-1586 fil-Pontifikat ta' Sistu Ħamsa seħħ l-ewwel avveniment quddiem il-Bażilika ta' Pietru. F'din is-sena Bernini kien għadu ma twelidx. F'dak l-annu it-tella l-obelisk Eġizzjan miġjub fruma mill-Imperatur Caligula. Dan l-obelisk meqjus minn ħafna inġiniera bħala il-qalb simbolika tal-pjazza. F'dan il-post li ninsabu fih, skont l-istorja Vatikana, kien ġie martirizzat fih l-Apostlu Pietru. Imsallab rasu l-isfel f'nofs din il-pjazza li llum tissejjaħ ukoll Pjazza dei Protomartiri. Mhux hekk biss, imma l-Imperatur Caligula ftit żmien wara l-mewt ta' Kristu kien ġab mill-Eġittu minn Heliopolis obelisk li kien qiegħed bena f'nofs din il-pjazza. Fl-1586 il-perit Domenico Fontana b'azzjoni ta' inġinerija li ma bħala niżżel dan l-obelisk minn nofs din il-pjazza u ħadu f'nofs quddiem il-Bażilika ta' San Pietru. Dak iż-żmien Pjazza San Pietru kienet għadha ma bdietx tinbena. F'dan ix-xogħol ħadu sehem fih 907 irġiel, 140 żiemel u 44 grabja jew iktar kliem faċli tarjoli. Ftit wara dan l-obelisk ġie kristjanizzat mill-Papa Sistu Ħamsa bil-figuri tal-istemma tiegħu, tal-familja tiegħu. It-tlet muntanji, l-Iljun u l-Istilla. Oli 25 metru isolanza tal-ġebel u jiżen 330 tunnellata. L-arkitett Fontana ma kienx mejjun mit-teknoloġija dakinhar, iżda biss mill-forza muskolari. U Domenico Fontana irnexxielu dak li ħadem għalih. Ix-xogħol beda nhar it-30 ta' April 1586 u l-obelisk twaqqaf fil-post pjanat nhar l-1 ta' Settembru. Xhur wara, Domenico Fontana kien ħareġ ktieb sabiex juri t-teknika li juża l-kisba li kien wettaq. Fontana kien sar ċelebrità mal-Ewropa kollha. Imma x'inhi Pjazza San Pietru? Kif twildet? X'inhi l-istorja tagħha?
Il-Papa Alessandru VII flimkien ma' Gian Lorenzo Bernini kellhom ħolma waħda, dik ta' Knisja Trionfali, nieżla mis-sema lesta biex tannaq magħha il-poplu tagħha. Meta wieħed jifli djarju tal-Papa Alessandru VII, isib ħafna tgergir tal-Papa, għax Kiġi xtaq li lesti dan il-proġett f'60 xahar. Kien jikkritika l-operat li x-xogħol kien tila bil-mod. Skont il-Papa, ix-xogħol kellu jibqa' dej anke f'jiem tal-maltemp. Allura, qabel beda l-proġett kienu bnew qatt ta' kmamar fil-viċinanzi sabiex il-ħaddiema jkunu jistgħu anke jistkennu mix-xita u l-maltemp li jaħkmu lil Ruma fix-xhur kesħin tax-xitwa. Bosta studjużi jaħsbu li l-unika nota negattiva ta' dan il-proġett grandjuż kien li tlesta f'ħin li kien kemm aktar mid-doppju ta' dak li predenda li jitlesta fih il-Papa Alessandru VII. Il-Papa kien ikkalkola żmien b'mod żbaljat. Bosta personalitajiet ta' dak iż-żmien kienu ħasbu li l-Papa kien ser jinkariga b'dan il-proġett lill-Fabbrika ta' San Pietru. Aktar minn hekk, il-pretensjoni tal-Papa li lesti il-proġett f'5 snin ma kinitx ħafna ottimista, meta wieħed iqis li Giacomo della Porta bena l-koppla ta' San Pietru fit-22 xahar biss. Sadan it-tant il-Fabbrika ta' San Pietru kellha isem tajjeb ħafna mal-Peniżola Taljana kollha. Kienet responsabbli sa mill-bidunet tas-seklu 16 għas-sit tal-kostruzzjoni tal-Bażilika l-ġdida ta' San Pietru. Kienet entità effiċjenti għall-aħħar, kienet timpjega magħha ħafna ħaddiema kapaċi. Kienet tippromuvi ħafna l-arkitettura reliġjuża u fis-seklu 17 kellha influenza kbira fuq il-kostruzzjoni kollha f'Ruma. Dan anke minħabba li il-periti li malmin u l-ħaddiema tas-sena tal-fabbrika kienu mobbli ħafna u kienu jiċċaqalqu minn proġett tal-ieħor f'Ruma u bekk kienu jferixxu l-influenza professjonali tagħhom mal-belt kollha. Il-Fabbrika ta' San Pietru kienet magħrufa wkoll għall-għodda moderna li l-ħaddiema tagħha kienu jużaw, anke għall kapaċità li tikkrea għodda ġdida u fuq kollox anke għal mod kif kienet kapaċi tissinkronizza l-ħaddiema tal-id tagħha. Madankollu, il-Papa Alessandru VII kien iddeċida. Kien ta' l-inkarigu kollu ta' dan il-proġett lill-perit Gian Lorenzo Bernini. Mijiet ta' snin wara, Pjazza San Pietru kienet ingħatat it-titlu tar-Reġina tal-Pjazzezz kollha tad-dinja. Immedjatament Bernini ħatar lil Luigi bħala l-assistent tiegħu f'dan il-proġett. Gian Lorenzo Bernini ingħata l-permess li jibda jibni l-kolonnat nhar il-31 ta' Lulju 1656. F'dawk iż-żminijiet iż-żona Vatikana kellha ħafna riżorsi fosthom funderija, ħafna mħażen mimlija b'materjal tal-kostruzzjoni, barrieri tal-franka u saħansitra l-Papa kellu id-dritt tal-użu esklusiv tal-Anjene, ix-xmara tributarja li ħarġet mit-Tevere. Kien pjanat li wħud mill-blokkok ta' travertin li kellu jintuża f'dan il-proġett kellu jitwassal fuq braken li kellhom jivvjaġġaw minn Tivoli, minn Fiano, minn Monterotondo u mill-Kampanja tal-Lazio fuq din ix-xmara. Ma ntużatx biss ix-xmara li trasportar ta' travertin għax uħud minnu twassal ukoll minn fuq l-art. L-aqwa travertin kien jasal minn Tivoli. Ix-xmajjar li fuqhom kien trasportati travertin kienu t-Tevere u anke l-Anjene. Sabiex il-braken ma kinux jeħlu mal-qiegħ ta' dawn ix-xmajjar minħabba l-iskartu skuk żejda tas-siġar, dawn kienu jkunu spezzjonati u mnatfa kontinwament, ħafna drabi minn mijiet ta' priġunieri li kienu jinħarġu mill-ħabsijiet Rumani. Ix-xogħol kien jitwassal sa' żona transpontina. Dati importanti fil-bidu tal-proġett kienu hekk. L-art kienet eżaminata mid-29 ta' Settembru 1656, iżda li t-testjar tagħha baqa' għaddej sew sa wara ċ-ċerimonja ta' tqejjid tal-ewwel ġebla li seħħet fit-28 ta' Wissu 1657. Sal-ħarifa tlestew id-disinji kollha tal-pjazza. Lejn tmiem l-1567 kienu kkuntrattati wkoll barrieri ta' travertin f'Tivoli, Fiano u Monterotondo. It-travertin kellu jibda jinxtara 1000 bit skut għal kull 335 metru kubu tiegħu.
Il-prezz kien jinkludi anke l-odda kollha li kienet taqtaw mill-barriera u anke l-ġar tiegħu sas-sit tal-kostruzzjoni. Dan il-volum ta' travertin kien idum 6 xhur biex jinħadem fis-sit tal-kostruzzjoni. Sa Marzu tal-1567, Gian Lorenzo Bernini kien għadu ma stabbilix kellu jkun il-ħlas tiegħu ma' Papa Chigi għal proġettazzjoni u l-bini ta' Pjazza San Pietru. Sa dan it-tant, Alessandru Seba kien iddeċida li jibda jħallas 60 skut fix-xahar lil Bernini bħala extra rispetto, l-ekwivalenti ta' paga ta' perit mal-fabrika ta' San Pietru. Il-proġett damma beda għal madwar 3 xhur u l-Papa Alessandru Seba kien iddejjaq b'din is-sitwazzjoni. L-iskontu kien qed jinħela ħafna żmien prezzjuż. Il-fatt kien li sar jaf dan milli mallem tal-fabrika ta' San Pietru il-perit Pietro Paolo Drei. Mil-banda l-oħra Gian Lorenzo Bernini ma setax jibda l-proġett mod istantanju, ma kellux xi bakketta maġika fidejh, rid iġor ħafna materjal u għodot lejn is-sit tal-kostruzzjoni u dan ħadlu l-ħin tiegħu. Beda jibni l-proġett minn żona li ma kienx hemm bżonn li jitwaqqgħu xi proprjetajiet. F'żoni oħra kellhom jitwaqqgħu aġmilu ta' djar fiż-żona tal-Arċipretat u anke fi Stelleta. it-Teżorerija Vatikana ħalset mal-50,000 skut sabiex esproprijat dawn il-proprjetajiet. Min-naħa tal-fabrika ta' San Pietru irnexxiela tirkupra parti minn din is-somma billi biegħat materjal mid-djar li twaqqgħu. Il-perit tal-fabrika ta' San Pietru, Pietro Paolo Drei, assuma li l-fabrika kellha tikkontrolla s-sit tal-kostruzzjoni ta' dan il-proġett u anke li jkunu użati l-ħaddiema tagħha. Skont dan il-perit, anki l-kuntratti kellhom isiru taħt l-awspiċċju tal-istess entità Vatikana. Per eżempju, Drei esiġa wkoll li fil-kuntratti nnegozjati ikun hemm ukoll il-kwalità ta' travertin li kellu jinxtara. Din il-ġebla kellha titwassal fiż-żona ta' fejn kellha tinbena l-pjazza u kellha tiġi maħduma fuq il-post. Il-Papa Alessandru Seba qabel mal-ħsieb ta' Drei u ordna sabiex ix-xogħol ikun strutturat. Mill-arkivju tal-fabrika ta' San Pietru, wieħed isib li fost li malmin tal-bennejja insibu lil Simone Brogi, Giovanni Albino Augustoni, Giacomo Pelle u Pietro Ostini. Dawn li malmin kienu kontrattati mill-fabrika ta' San Pietru fl-1661. Dawn ftehmu li kellhom ilestu l-ewwel saf ta' kolonni u fost l-oħrajn kellhom jipprovdu l-materjal kollu għat komplija tagħhom. Wara dan, dawn li malmin kienu krew l-apparat meħtieġ mill-istess fabrika ta' San Pietru. Il-Bernini kien ammiratur kbir ta' Michelangelo Buonarroti u xtaq juża t-teknika għal-bini ta' Pjazza San Pietru għal dik simili użata minn Michelangelo meta il-Fjorentin kien daħal għax-xogħol ta' perit ta' Palazzo Farnese wara l-mewt ta' Antonio da San Gallo żgħir. Pjazza San Pietru imamula minn żewġ żoni. L-ewwel żona i forma ta' trapezium li kienet ingħatat l-isem ta' Pjazza Retta. Il-pjazza tkompli b'żewġ forom ta' nofs qamar kull naħa ta' Pjazza Retta. Il-bravura ta' Bernini kienet li l-4 saffi ta' kolonni irnexxielu jġibhom jaħbu lil xulxin meta tħares lejhom mill-faċċata. Tul is-snin li Gian Lorenzo Bernini kien qed imexxi l-proġett fi Pjazza San Pietru, il-Papa Alessandru Seba kien qed iħallsu s-somma ta' 60 skut fix-xahar. Meta il-Papa Chigi Alessandru Seba bata l-Bernini, stiednu jibnilu xi ħaġa speċjali, eroika, sabiex bl-arkitettura li kien ser jipproġetta jirnexxielu jiġbor lura l-infidilu l-eretiċi fil-Knisja vera, fil-fidi vera. Għax skont Papa Chigi, il-messaġġ ekumeniku huwa għal kulħadd. Minħabba li t-Teżorerija Apostolika ġieli affaċċjat kriżijiet finanzjarji, ġieli Gian Lorenzo Bernini ġie offrut jaħdem bit-travertin inferjuri. Qatt waqa' ta' qalbu u żagħ xorta waħda. It-travertin ġieli wasal tard ukoll
fi Pjazza San Pietru, kemm minħabba il-maltemp kiefer f'Ruma, kif ukoll minħabba xi skarsezza tiegħu. Ġieli wkoll li l-uffiċjali tal-Fabbrika ta' San Pietru kienu jdumu ma jirrenovaw il-kuntratti tax-xiri ta' travertin u b'riżultat ta' hekk, ċertu travertin li kienu kun qed jitwassal lejn Pjazza San Pietru kien jibdel ir-rotta tiegħu lejn xi sit ta' kostruzzjoni ieħor f'Ruma bħal Bażilika tal-Lateran f'Santi Luca e Martina, il-Palazz ta' Panfili jew f'Santo Ivo della Sapienza. Min barra dawn il-proġetti kbar f'Ruma f'dak iż-żmien kienu qed jinbnew ħafna djar ordinarji. L-assenza ta' travertin fi Pjazza San Pietru kien jiġġenera nuqqas ta' xogħol fil-pjazza u mhux l-ewwel darba xi ħaddiema kienu jitilqu sabiex isibu xogħol aktar stabbli. Mhux l-ewwel darba li il-Papa Alessandru Seba' kien ibeżża lil dawn it-tagħlim bil-ħabs. Kien hawn li l-Fabbrika ta' San Pietru bdiet tixtri parti mit-travertin maħdum kif ikun iddettat mill-Bernini. U wieħed mill-kontratturi li minn għandu nxtrad din il-ġebla kien Andrea Appiani, li skont l-Arkivji Vatikani huwa firma l-kuntratt tiegħu mal-Fabbrika ta' San Pietru nhar il-25 ta' Mejju 1659. Il-kuntratt ma' Appiani hu dettaljat ħafna. Dan il-kontrattur kellu jlesti bejn 18 u 20 kolonna mit-tieni fil-lira tal-proġett. Il-kuntratt iddetta wkoll lill-Appjani li it-travertin kellu jkun maqtuħ minn Monte Rotondo. Min-naħa tal-Fabbrika ta' San Pietru din kellha tagħti spazju fis-sit tal-kostruzzjoni lil ħaddiema ta' Appjani sabiex jimmuntaw il-kolonni ordnati. Kontratti simili kienu firmati aktar. Skont l-arkivju tal-Fabbrika ta' San Pietru, l-istess Appjani kien iffirma kuntratt ieħor, din id-darba nhar il-25 ta' Novembru 1659 sabiex iħaffer partijiet tal-pedamenti tal-istess pjazza. Kuntratturi oħra li ffirmaw dokumenti ta' xogħol simili kienu Bonifazio Perti li ffirma fis-16 ta' Diċembru tal-1659 u anke Carlo Pervisani fit-22 ta' Diċembru 1659. Fis-seklu 17, meta kien ser jinbeda l-proċess tal-proġett tal-bini ta' Pjazza San Pietru, il-Fabbrika ta' San Pietru kienet rispettata ħafna mill-Peniżola kollha u kienet influwenza bil-kbir l-arkitettura ekklesjastika u s-settur kollu tal-kostruzzjoni f'Ruma. Gian Lorenzo Bernini u fost l-aktar arkitetti li qattexew fid-dinja li kien imżejjen bl-ispirtu tal-ispettacolarità u xtaq jagħlaq dan il-kolonnat bit-tielet drieħ bejn iż-żewġ kolonnati, prova jaqgħadhom. Ma ninsewx li f'dik l-era l-Papa kien anke l-kap tal-Gvern ta' Ruma. Għalhekk il-mira politika tal-Papa Alessandru Seba' kienet li permezz ta' dan il-proġett u oħrajn kien li jirriġenera l-ekonomija ta' Ruma wara li f'Ġunju tal-1656 fil-Belt Eterna kienet feġġet il-pesta li qatlet 22,000 ruħ minn popolazzjoni ta' 100,000. Papa Chigi ma xtaqx jagħti x-xogħol ta' din Pjazza San Pietru b'appalt, jew kif nafu llum il-kelma teknika li nużaw tender. U kien jaħseb li l-orħos prezz seta' ma kienx ikun
il-prezz l-aktar ġust għall-bini ta' din il-proġett. Xtaq ukoll iħallas lil ħaddiema tal-proġett bil-ġurnata. L-ewwel proġett ta' Bernini fl-1656 kien jinkludi kwadru trapezoidali, barkati ħwienet minħabba li l-fabrika tal-Bażilika ta' San Pietru riedet tikri jew tbieħ appartamenti u ħwienet li ħarsu lejn il-post. Kien biss wara l-intervent tal-Papa Alessandru VII li Bernini irnexxielu joħloq proġett ġdid b'kolonnat indipendenti fl-1657. Pjazza San Pietru hija magħmula minn żewġ partijiet. Viċin il-Bażilika hemm il-parti forma trapezoidali. Kif toħroġ minn din pjazzaretta, kif jisimha, il-pjazza tieħu forma ta' waħda elettrika. Fuq iż-żewġ naħkiet tagħha hija magħmula minn żewġ forom ta' nofs qamar. Is-sezzjoni trapezoidali t'isfel li tissejjaħ pjazzaretta għandha arja ta' 12,300 metru kwadru. Il-parti ellitika għandha wisa massima ta' 240 metru, fond ta' 340 metru, barja ta' 35,300 metru kwadru. Il-forma trapezoidali li tola toħloq illużjoni ottika li tagħmel il-faċċata eqreb u akbar. Il-viżitaturi jitilgħu lejn il-Bażilika fuq il-lemin u jinżlu mill-Bażilika lejn ix-xellug tal-pjazzaretta. Warajja tistgħu taraw is-sagrato tal-Bażilika ta' San Pietru, jew kif nafuha bil-Malti it-tsuntir tagħha, ta' waħda mill-isbaħ knejjes fid-dinja kollha. Fuq dan it-tsuntir, il-Papa li jkun qiegħed imexxi l-Knisja jippresedi fuq l-udjenzi ta' nhar ta' Erba' li jagħmel lill-fidili li jkunu qed iżuru il-San Pietru mid-dinja kollha, kif ukoll fuq ċerti Ewkaristiji matul is-sena li jippresidihom ħafna drabi f'xi festa kbira. Il-parti ellitika tal-pjazza tista' takkomoda madwar 60,000 viżitatur. Jingħad li 300,000 viżitatur kienu diġà ospitati. F'dan il-każ, il-pjazza ta' quddiem, jiġifieri dik ta' Piju 12 u l-Via della Konċiljazzjoni sa' Castel Sant'Angelo huma mimlija viżitaturi. Minħabba regolamenti l-ġodda dwar id-distanza, wieħed jista' jassumi li kwart biss tan-numru preċedenti ta' viżitaturi jistgħu jiddaħħlu llum fi Pjazza San Pietru. Il-kolonni ta' Bernini konsistu fi 3 navi bejn 4 ringili ta' kolonni li jgħalqu b'mod ellittiku Pjazza San Pietru. Huma magħmula minn 284 kolonna u 88 pilastru. It-travertin kienu ġabuh minn Tivoli. 98 qaddiż b'daqs ta' 3.1 metru l-wieħed u mantronati fuq il-kolonna flimkien ma' 6 armi kbar tal-Papa Alessandru VII Fabio Chigi li serva wkoll f'Malta bħala inkwiżitur. 42 qaddiż ieħor huma ntronati l fuq mill-pannelli tal-ġnub ta' Pjazzaretta. Il-140 statwa li jinsabu fuq il-kolonnat mhumiex opra personali ta' Gian Lorenzo Bernini, iżda ħafna minnhom saru minn ħbieb tiegħu. Fuq kulħadd Lazzaro Morelli. Bernini ta' istruzzjonijiet lil dawn l-istatwarji u huma rrispettaw punto virgola xkun qalilhom hu. Dawn l-istatwi huma ta' daqs 3 darbiet id-daqs uman u huma jiżnu 3 tunnellat il-waħda.
Fost il-qaddisin rappreżentati f'dawn l-istatwi insibu lil Stefnu, l-ewwel martri, lil San Benedittu u lil San Anton Abbati. Ir-riformaturi tal-Knisja Medjevali, San Franċisk t'Assisi u San Dominku ta' Guzman, u l-qaddisin moderni San Ignazju ta' Loyola u San Filippu Neri. Hemm ukoll il-papit martri ta' żmien l-Imperu Ruman u anke 38 qaddisin nisa. Bernini ħoloq kapulavur speċjali bil-kolonni. Huwa allinja l-kolonni kollha lejn ċentru. Hemm marka fuq l-art taċ-ċentru tal-kolonni. Il-kolonni huma allinjati b'mod sabiex it-tlet kolonni ta' wara jisparixxu wara l-ewwel kolonna. Id-diametru tal-kolonni jiżdied lejn barra biex jippreserva l-proporzjonijiet. Bernini kellu wkoll jikkunsidra l-inklinazzjoni tas-sit waqt il-kostruzzjoni tal-kolonni. Bernini irnexxielu jaqqat lill-Pjazza San Pietru madħul fil-Palazz Apostoliku bil-bini tal-Iskala Reġja. Id-dħul għall-Palazz Apostoliku minn fejn kienu jitlu r-renjanti tal-Ewropa meta jżuru l-Pontefiċe Ruman. L-Iskala Reġja imbniet minn Antonio da San Gallo Żgħir fil-bidu tas-seklu 16 biex taqqat il-Palazzi Apostoliċi mal-Bażilika ta' San Pietru u ġiet immodifikata b'mod sinifikanti minn Gian Lorenzo Bernini mill-1663 sal-1666. Is-sit strixxa relattivament dejqa ta' art wieqfa bejn il-Knisja u l-Palazz u mdawwar b'ħitan konverġenti u regolari. Bernini uża qatt ta' effetti tal-barokk tipikament teatrali biex isaħħaħ dan il-punt ta' dħul fil-Palazz Apostoliku. Ir-rampa tieħu l-forma ta' kolonnat li jsir idjaq fil-quċċata u tkabbar it-tul tal-mudija f'għajnejn l-osservatur permezz ta' perspettiva sfurzata. Fuq l-arkata fil-bidu tar-rampa hemm l-arma tal-Papa Alessandru VII, akkumpanjata minn żewġ anġli skolpiti. Fil-qiegħ tat-taraġġ Bernini poġġa l-istatwa ekwestri tiegħu tal-Imperatur Ruman Kostantinu. Kien maħsub biex juri l-ġrajja qabel il-battalja ta' Ponte Milvio, meta f'Saxa Rubra fit-tramuntana ta' Ruma tul it-Tevere, Kostantinu kellu l-viżjoni tas-salib bil-frażi Inoc Signo Vinces. L-istatwa kbira ta' Kostantinu fuq iż-żiemel mhux statiku bħal statwi ta' skulturi oħra, iżda movimentat fi spirtu ta' ferħ, f'ħin li kien qed jesperjenza l-ispirtu Alla waqt li beda jara s-salib fis-sema waqt gwerra li rebaħ għax aċċetta li jsegwi s-sinjal tas-salib. Aktar tard, fuq in-naħa l-oħra tal-atriju, tqiegħdet l-istatwa ekwestri ta' Karlu Magnu, xogħol Agostino Cornacchini li wettaq fl-1725. Fl-1490 kien hemm funtana fuq il-lemin tal-Bażilika ta' San Pietru li ġiet irranġata minn Carlo Maderno fl-1614. Bħala parti mill-kostruzzjoni ta' Pjazza San Pietru, Bernini mexxa l-funtana ftit metri lejn il-Grigal biex taġġusta l-pożizzjoni tal-ġeometrija tal-pjazza l-ġdida. Huwa bena wkoll it-tieni hekk imsejħa funtana tewmija fuq in-naħa tan-nofsinhar tal-pjazza fuq ix-xelluk tal-Bażilika ta' San Pietru. Iż-żewġ funtani jiġbdu l-ilma mill-Lago Bracciano mill-akwadott ta' Acqua Paola. Fil-pontifikat ta' Papa Pawlu VI ġie installat impjant ta' riċiklaġġ tal-ilma wkoll. Il-faċċata tal-Bażilika ta' San Pietru imbniet minn Carlo Maderno. Huwa kien ukoll responsabbli għal kostruzzjoni tan-navata twila u l-portiku li kienu konnessi mal-bini ċentrali iddisinjat minn Michelangelo. Sabiex ma tkoprix il-koppla ta' Michelangelo, il-faċċata kellha tibqa' baxxa kemm jista' jkun. Kien fl-1612 li l-faċċata tal-Bażilika ta' San Pietru taħt it-tmexxija tal-Perit Carlo Maderno tlestiet. Kien ippjanat
li jiġu mibnija żewġ torrijiet fuq il-Bażilika, wieħed fuq ix-xelluk u l-ieħor fuq il-lemin tagħha. Però din id-deċiżjoni kellha tittieħed lura minħabba li beżaw minn riskju li setgħu jikkollassaw u jċedu. Il-kolonni tal-faċċata huma arranġati f'ordni kolossali li jfisser li l-kolonni jkopru diversi solari. Hemm 5 tarġiet tal-portiku fuq il-livell t'isfel. Fuq hemm is-sala tal-benedizzjoni b'5 galleriji. Il-gallerija ċentrali hija l-loġġja tal-benedizzjoni li minna l-Papa jagħti l-barka urbi et orbi. Il-Papa li jkun għadu kif ġie elett jitħabbar ukoll minn din il-gallerija partikolari mill-Kardinal Protodjaknu. Fuq il-Bażilika ta' San Pietru jinstabu l-istatwa ta' Ġesu u viċin tiegħu dik ta' San Ġwanni l-Battista. Hemm 11 statwa oħra, però l-istatwa ta' San Pietru ma tinstabx hemmhekk minħabba li l-Knisja hija intitolata għalih. San Pietru l-istatwa tiegħu tinsab fuq ix-xelluk tal-pjazza, filwaqt li fuq il-lemin tinstab dik ta' San Pawl. L-obelisk huwa t-tieni l-ogħla f'Ruma, wara l-obelisk quddiem San Giovanni Laterano, huwa l-uniku mingħajr ġeroglifi. Ġabuh mill-Eġittu fuq vapur apposta. L-Imperatur Caligola waqfu fiċ-ċirku privat tiegħu li wara anke kien sar iċ-ċirku ta' Neruni. Għalkemm dan iċ-ċirku ma' żmien iġġarraf u beda jintuża bħala post ta' tfin, l-obelisk baqa' fejn kien. Peress li San Pietru ġie msallab f'dan iċ-ċirku ta' Neruni u wara midfun qribu, għalhekk il-Bażilika ta' San Pietru ġiet mibnija fuq il-qabar ta' dan il-qaddis. Wara l-bini tal-Knisja, l-obelisk imbagħad kien jinsab quddiem is-sagristija tagħha u jħares lejn il-Campo Santo Teutonico. Il-Papa Sistu ħamsa ried li jitwaqqaf l-obelisk quddiem il-Bażilika ta' San Pietru. U din il-biċċa xogħol ingħatat lill-Perit Domenico Fontana. It-tħejjija ħadet 7 xhur, inkluż it-twaqqih ta' ċertu bini. L-obelisk kellu jitpoġġa l-ewwel fuq l-art. Ix-xogħlijiet bdew fit-30 ta' April 1586 u ħadu sehem fih 907 rġiel bl-għajnuna ta' 75 żiemel u 40 tarjola. Ġie armat fil-post il-ġdid fl-10 ta' Settembru tal-istess sena. Peress li Bernini ma setax iċaqlaq aktar, l-obelisk jinsab fl-aktar punt baxx ta' Pjazza San Pietru. Bernini olla l-pjazza fid-direzzjoni ta' Pjazza Papa Pio XII biex il-koppla tibqa' viżibbli fuq il-faċċata tal-Bażilika ta' San Pietru. Fl-1821 ġie miżjud kumpass fl-art madwar l-obelisk. Il-pannelli juru l-ismijiet u l-karatteristiċi tar-riħ. Barra minn hekk, pannelli bis-sinjali taż-żodjaku ġew inkorporati fl-art. Id-del tal-obelisk f'nofsinhar matul is-sajf minħabba l-ħin tas-sajf fis-sija juri s-sinjal taż-żodjaku attwali. Il-Perit u Arġentir Giuseppe Valadier bena żewġ arloġġi fuq in-naħa tax-xelluk u l-lemin tal-Bażilika fejn kellhom ikunu mibnija żewġ torrijiet li ma nbnew qatt. Il-kwadranti għandhom diametru ta' 4 metri l-wieħed. L-arloġġ fuq ix-xelluk imsejjaħ Oltremontano juri il-ħin kurrenti. L-arloġġ fuq il-lemin fih hemm kurżità. Huwa msejjaħ Italiko u għalhekk għandu juri l-ħin Italiku. L-arloġġ korsiv juri s-sija minn nofsija wara nżul ix-xemx. Imbagħad juri 12 nofsija wara nżul ix-xemx u d-darba li jmiss tkun 12 sija wara. Il-vantaġġ ta' dan il-metodu huwa li tista' tara kemm idum sakemm tinżel ix-xemx. Issa, jekk wieħed jaqra l-arloġġ tajjeb u jibda jgħod sa nżul ix-xemx, tinduna li l-arloġġ ma jurix il-ħin it-tajjeb. Staqsejna lill-Vatikan u sibna it-tweġiba li l-arloġġ juri il-ħin ħażin biex ix-xitan ma jasalx fil-ħin għall-quddiesa. Is-sitt niepen tal-Bażilika tqiegħdu fil-kamra taħt l-arloġġ fuq ix-xelluk.
L-akbar ampina, il-Campanone, għandha diametru ta' 2 metri u nofs, oli ta' 2.6 metru, li kejjel 7.5 metri f'ċirkonferenza u tiżen madwar 11 il-tunnellata. Kienet magħmula fl-1786 minn Luigi Valadier u mbirka minn Piju VI fl-istess sena. Mill-1931 il-qniepen bdew jitħaddmu bl-elettriku u bekk jippermettu li anke l-akbar ampina tindaq mill-bot. Meta Gian Lorenzo Bernini kien qed jibni Pjazza San Pietru, iltaqa' ma' diversi problemi. Jiena naħseb li l-ikbar problema li kellu kienet li l-Spina di Borgo kienet allinjata ma' Via Alessandrina u mal-Palazz Apostoliku. F'dak iż-żmien, il-binja l-ġdida ta' San Pietru u l-Obelisk fin-nofs kienu qegħdin jiffurmaw assi ġodda. Barra minn hekk, il-faċċata kienet wiesa wisq għall-għoli tagħha u l-attentat biex jitwaqfu t-torrijiet falla. Problema oħra kienet li l-Bażilika l-ġdida ta' San Pietru inbniet 3.2 metri l fuq mill-Bażilika l-qadima u żiedet 3 metri oħra mal-inklinazzjoni attwali ta' 10 metri. Anke l-għoli tal-Obelisk ma setax jinbidel. Ir-raba problema kienet l-ispiża li l-fabrika tal-Bażilika ta' San Pietru riedet tiffinanzja billi tbieħ wienet u appartamenti madwar il-pjazza. Imbagħad ippreżenta l-ewwel proġett li minnu ħareġ li l-problemi tal-ġeometrija ma setawx jiġu solvuti b'soluzzjoni angolari żgħira fil-kamp ħieles disponibbli. Il-proġett għalhekk ġie mwarrab malajr, probabbilment ukoll għax der ftit monumentali. Il-proġett finali ta' Bernini kien akbar u parti mill-borgo kellha titwaqqa biex tinbena Pjazza San Pietru. Bernini ippropona l-forma ovali ta' ellissi u spjega li l-Knisja ta' San Pietru bħala l-Knisja om tal-oħrajn kollha u għalhekk għandu jkollha portiku li juri biċ-ċar il-merħba materna li bidejhom miftuħa il-Kattoliċi jikkonfermawha bil-fidi. Gian Lorenzo Bernini kien ispirat mit-talim ta' Kepler. Kepler kien isostni li l-pjaneti kollha kienu jduru max-xemx. Jekk Gian Lorenzo Bernini kien jaħseb hekk, żgur li żammu għalih, għax kieku le kien ikollu jaffaċċja l-Inkwiżizzjoni. Iżda l-fatt li l-Obelisk Eġizzjan jinsab fiċ-ċentru tal-pjazza u ż-żewġ funtani jidhru li jduru madwaru bħal pjaneti, jissuġġerixxi referenza għal viżjoni elioċentrika tad-dinja ta' Kepler. Il-proġett inkluda t-tielet kolonnat li kellu jlest il-pjazza fil-faċċata. L-intenzjoni kienet li l-Pellegrini kellhom ikunu sorpriżi malli jitlu fil-pjazza mill-effett tal-kolonni. Madankollu dan ma seħħx wara l-mewt tal-Papa Alessandru VII. Minkejja dan, il-Pellegrini kienu sorpriżi minħabba li l-veduta tal-Bażilika ta' San Pietru kienet għadha mblukkata minn l-Spina di Borgo. It-triq li taqqat l-Istat Taljan ma' dak tal-Vatikan jisimha Via della Konċiljazzjoni. Inbniet biex tagħti daħla trionfalistika mill-Italja lejn Pjazza San Pietru. U nbniet fis-snin 40 fi żmien l-era faxxista. Il-pjazza hija aċċessibbli wkoll mit-toroq sbieħ tal-Borgo, lokal immedjatament fuq ix-xelluk u li hu l-punt ta' aċċess oriġinali tiegħu. X'kienet il-mira ta' Bernini? Il-mira tiegħu kienet li Pjazza San Pietru ridet tgħin lill-Pellegrin li jkun miexi u dieħel mill-bib tal-Filarete lejn il-Bażilika ta' San Pietru bħala l-iktar bażilika importanti fid-dinja Kattolika. Il-Pellegrin jidħol fi Pjazza San Pietru. Jidħol fil-Bażilika jimxi fil-Korsija. Jersaq lejn l-artal tal-Konfessjoni li fuq jqaddes il-Papa biss
u li jumżejjen bil-baldakkin tal-Bernini ordnat lilhom il-Papa Barberini Urbanu VIII. Baldakkin li sewa lill-Urbanu VIII is-somma ta' 200,000 skut Ruman, l-ekwivalenti ta' 300 miljun euro tal-lum. Bernini kien tħallas tiegħu 34,000 skut Ruman u li minnhom ħallas ukoll il-kollaboraturi tiegħu. Il-vjaġġ ma jiqafx mal-artal tal-konfessjoni, imma bejn il-kolonni tal-baldakkin ifeċċ is-sedja ta' Pietru, is-suċċessur ta' Ġesu Kristu fuq l-art, magħruf ukoll bħala l-Prinċep tal-Apostli. Snin ilu seħħ proċess ta' restawr fi Pjazza San Pietru. Daħal għal din l-adma jibsa l-eks direttur ġenerali tal-Mużej Vatikani, il-professur Antonio Paolucci. Dan il-proċess da maddej 6 snin, ġi jiswa 15 miljun euro u fih ħadu sem mit-tekniku, dejjem taħt l-idejn sodi tal-professur Paolucci. Inizjalment dan il-proġett kellu jieħu 4 snin sabiex jitlesta kompletament. Pjazza San Pietru hija waħda mill-aktar pjazzet importanti fid-dinja. Matul l-eri differenti laqat fija kemm ferħ kbir, iżda wkoll dieqa. Kienet xhud tal-mewt ta' pontifiċi Rumani, iżda wkoll ta' elezzjonijiet tas-suċċessuri tagħhom. Dejjem imżejna bil-ħoss komplementari tal-Valadier Campanone, li bil-ħoss inkredibbli tagħha issa ssejjaħ lill-umanità fidila għall-Kristjaneżmu fi Pjazza San Pietru. Allura għandha wkoll il-karatteristiċi ta' vjaġġ fi żmien bidwejja u l-ġubilazzjoni kollha tiegħu. Bernini għalhekk kien kbir, għax kellu viżjoni ġganteska, ħażiża fuq il-pjanti, bnija u ħallija brigal lil ħafna ġenerazzjonijiet ta' warajh. Il-kolonnat ta' Bernini fih is-simbolizmu tal-id ekumenika tal-Knisja lejn id-dinja. L-idea tal-universalità tal-Knisja tradotta f'arkitettura. Mill-lat stilistiku, Pjazza San Pietru minn barra li hija monument simboliku tal-Barokk Taljan hija wkoll waħda mill-aktar binjiet klassiċi mibnija wara r-Rinaxximent. Iżda, l-interpretazzjoni ta' Bernini tal-klassiċiżmu hija estremament oriġinali. Fil-portikat tiegħu ma jirreferix għall-arkata bil-kolonni fit-tipoloġija li tinżel mill-Kolossew u użata għal sekli sħaħ. Din is-soluzzjoni għalih dejjem tirreferi għall-immaġini ta' ħajt imtaqqa puċatt. L-għażla tal-kolonna ħilsab ta' blatura minnaħa l-oħra toffri xbija deċiżament skulturali ta' tont u milja spazjali. Il-kolonna bil-forma ċilindrika tagħha u l-istess arranġament radjali matul il-kolonnat tirreferi għall-idea ta' infinità, issuġġerita wkoll mid-dimensjonijiet amplifikati u mill-forma ellitika tal-kwadru nnifsu. Kif jiġri spiss, l-artisti ta' żmien ta' Gian Lorenzo Bernini ikkritikaw bl-aħrax l-għażliet arkitettoniċi tiegħu, iżda l-istorja tagħtu raġun. Tant li xogħlu sar punt ta' referenza għall-arkitettura moderna wkoll. U llum huwa wieħed mill-isbaħ postijiet f'Ruma li wieħed jista' jżur.